Id-dewmien bla bżonn fil-qrati qed iwassal biex ħajjet tliet żgħażagħ qed jinħatfu mill-libertà tagħhom. Kien fid-dawl ta' dan li saru appelli biex l-awtoritajiet konċernati jagħtu prijorità lir-riżorsi nieqsa tal-qrati biex iż-żgħażagħ involuti fil-każ tal-bastiment El-Ħiblu 3 u anke mijiet ta' Maltin oħra li għandhom każijiet pendenti fil-qorti jinqataw illum qabel għada. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem il-qorti issemma kif dawn iż-żgħażagħ ilhom mal-4 snin tilejn u niżlin il-qorti jistennew biex tinqata' l-kawża li qed tkun meqjusa bħala waħda inġusta, fejn matul dawn is-snin kollha huma diġà qattaw ma' 8 xhur il-ħabs fil-waqt li għadhom s'issa b'numru ta' kundizzjonijiet imposti fuqhom mill-qorti. Fost dawn il-kundizzjonijiet hemm li huma ma jistgħux jibqgħu barra iktar mid-9 ta' filgħaxija, ma jistgħux jersqu lejn l-ebda kosta jew bajja u għandhom jiffirmaw l-asta tal-pulizija. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm fost l-oħrajn il-President Emeritu Mary Louise Colero Preca illi fissret dan id-dewmien fil-qorti bħala sitwazzjoni li qed tikser id-drittijiet tagħhom milli jgħixu ħielsa. Aktar m'għandhomhom dewmien żejjed li m'għandux ikun, iktar qed inċaħdulhom id-dritt fundamentali tagħhom għall-ġustizzja. Lura f'Settembru li għandha kienet intbagħtet ittra ta' petizzjoni lill-Avukat Ġenerali b'appell biex dan il-każ jitwaqqa minnu fih e kif iż-żgħażagħ kull ma għamlu kien li komunikaw mal-membri tal-ekwipaġġ biex isalvaw numru ta' ħajjiet. Ġustizzja f'dal mument trid tisir illum u mhux għada u tista' ssir billi l-Avukat Ġenerali tagħmel użu minn dak li huwa legali, minn dak li huwa korrett. Ma' 22 organizzazzjoni jinsabu wara dawn iż-żgħażagħ biex iwasslu messaġġ favur ġustizzja iktar b'saħħitha f'pajjiżna fil-waqt li jingħataw il-libertà li jistħoqilhom.